Hello Caps, jiena ka mill-Fresh Sport Miscaw Group u ser inkun qed nagħlimkom l-ewwel parti tal-programm tagħkom mal-Caps. Il-programm tal-Caps u maqsum f'erba' partijiet, it-Tender Po, il-Bronze Arrow, il-Silver Arrow u l-Gold Arrow. Intom bħala membri ġodda mal-Caps tibdew bil-parti tat-Tender Po. Issa l-etta tal-Caps jew tal-Pek ija ta' bejn 7 u 10 sena nofs, fejn wara dan iż-żmien imbagħad titilgħu ma' truppa. Issa, membru li jkun daħal l-scouts ta' età iżgħar milli semmejna, jiġifieri bejn il-5 snin u s-7 snin, dan jingħaqad mal-Beaver Section, fejn wara li jkun għalaq s-7 snin jingħaqad mal-Caps. Issa, jekk membru jidħol minn barra u jkollu età bejn is-7 snin u l-10 snin u nofs. Dan jingħaqad mal-Caps kif diġa semmejt u jibda program tiegħu bit-Tender Po. Jista' jagħti il-każ li xi membru jaqbeż xi jerew wara li jkun lesta t-Tender Po għax ikun kbir fl-età. Pereżempju, ikollu 9 snin, allura dan jaqbeż il-Bronze Arrow u jmur mas-Silver. Mela, bħalma forsi ndunajtu mill-Caps Room, il-Caps jgħixu ġol ġungla. U għalhekk nimxu fuq il-Jungle Book. Aħna l-leaders kollha għandna smijiet mill-karattri tal-Jungle Book. Akela, Balu, Raksha, Chill u jiena Ka. Iktar il-qudiem fil-programm tat-Tender Po kollha ħan semmuhom u niltaqgħu magħhom. Issa ħan kellimkom dwar it-Tender Po. It-Tender Po hija biġġ li kull kab jakkwista. U trid issir minn kull kab hix il-età tiegħu jew tagħha. Din il-beġġ imaqsuma fit-tnejn. Għandek il-membership badge u t-Tender Po badge. Meta l-partijiet kollha tal-membership badge ikunu segwiti kollha, il-kab ikun jista' jiġi investit. Jiġifieri ikun jista' jilbes l-iskarf tal-grupp jekk il-membru ma tkun saritlu l-investitura. Meta kien mal-Beaver Section. Mhux neċessarju li jkunu kkaverjati kollha il-partijiet tat-Tender Po biex membru jiġi investit. Basta dawn il-partijiet jiġu kkaverjati qabel jitla' Bronze Arrow. Kif titlesta din il-parti tal-membership? Il-membri jakkwistaw żewġ badges li huma l-Malta membership badge u l-Wasim badge. Il-membership badge imqasma kif ġej. Il-weda, il-promise, ġifieri, il-liġi, il-motto, l-scout sign u s-salut, il-handshake u kif toqgħod alert u at ease. Il-weda u l-liġi tal-Caps it-tnejn jirreferu għal-motto għamel ħiltek. Din hija l-bażi tat-training tal-Caps u trid tiġi segwita fil-ħajja ta' kuljum tal-Caps, id-dar, l-iskola, l-sports, waqt il-lob u fl-aħħar mhux l-inqas fl-scouts. F'kelma oħra, il-weda tal-Caps tiġi segwita fil-ħajja ta' kuljum. It-Tender Po imagħmula biex tgħin lill-kab il-ġdid jintegra fil-PEC bl-aħjar mod possibbli. Din hija l-ewwel esperjenza tal-membru ġdid mal-Caps u għalhekk l-attenzjoni trid tkun tajba. Kif jitlessaw il-partijiet kollha tat-Tender Po? Il-membru jew il-membri jakkwistaw it-Tender Po badge. It-Tender Po badge imaqsuma għandna l-istorja tal-ġungla, mill-Jungle Book u l-karattri tagħha, il-Grand Howl, il-Good Deeds, jiġifieri tagħmel xi ħaġa tajba kuljum, l-innu nazzjonali u l-bandiera Maltija. Ma dawn se nitkellmu wkoll fuq campings, hikes, is-sixes u l-leaders. Issa din kienet daqsxejn ta' introduzzjoni dwar id-dħul tagħkom mal-PEC. Issa, huwa importanti li kull kab ikollu l-kabbuk. Għaliex? Dawn hemm żewġ verżjonijiet, hemm verżjoni bil-Malti u verżjoni bl-Ingliż għal min jippreferi hekk. Dan huwa importanti għaliex intom il-membri tkunu tistgħu issegwu t-topics li nkunu qed naħdmu fuqhom aħna l-leaders. Kif ukoll tkunu tistgħu taħdmu
fuq beġġies oħrajn li ssibu fuq wara tal-ktieb. Il-ktieb huwa dan, il-kabbuk, u nsegwuh. U importanti li jkollna wieħed għax inkun nistgħu nsegwu ħafna minn fuq. Issa sar nitkellmu fuq il-wiega, il-promess. Din hija bażikament l-ewwel parti tal-membership għala kab u ħanejdilkom fuq il-ktieb għalhekk għadtilkom huwa interessanti u importanti li jkollkom għax fuq il-ktieb ħassibuha utli, issibu ħafna affarijiet utli fihom. Il-wieda qiegħda hekk inwiegħed li nagħmel ħilti biex naqdi dmiri lejn Alla u għart twelidi biex ngħin lil ħadd ieħor f'kull ħin u nobdi l-liġi tal-Cub Scout. Għalhekk huwa importanti għalkemm huwa importanti li nitalmuha bl-amment. Fl-istess ħin nifhmu x'inkunu qed ngħidu. Ħa nispjegalkom daqsxejn x'inkunu qed ifissru bija l-wieda. L-ewwel biċċa inwiegħed li nagħmel ħilti. Mela hawnhekk qed inwiegħdu. Wieda m'għandix tinkiser. Kemm hawn nies li jwiegħdu xi ħaġa lil xi ħadd u din ix-xi ħaġa qatt ma tasal. Mela noqgħdu attenti meta ngħidu inwiegħed. Hawnhekk qegħdin inwiegħdu li nagħmlu ħilitna. U importanti li nirrealizzaw li ħadd mhu sfurzat biex jagħmel wieda kontra qalbu. U l-ebda kab mhu mistenni li jagħmel wieda li ma jgħid xi ħaġa lill-ġenituri tiegħu jew lisħabu. Kab scouting mhuwiex xi sigriet. Parti oħra hija biex naqdi dmiri lejn Alla. Xiġifieri naqdi dmiri lejn Alla. Eżempju, immorru l-quddies. Bħal meta jkollna xi church parade, għandna nattendu beħġarna. Hija parti mill-wieda tagħna. Għandna nirrispettaw lil ħadd ieħor ukoll li ma jsegwix ir-reliġjon tagħna. Reliġjon tagħna hija Kristjana. Hemm ħafna iktar reliġjonijiet bħall-Musulmani, il-Ħindu, Buddiżmu u ħafna oħrajn. Għanna niftakru x'għamel Alla għalina. Parti oħra mill-wieda hija wart twelidi. Biex naqdi dmiri l-ewwel parti kienet lejn Alla issa wart twelidi. X'nifhmu meta ngħidu wart twelidi? Fil-kastana Malta, xtatna, ikel, ħwejjeġ, xogħol, sptarijiet. Fejn uħodu, dar tagħna. Kif nista' naqdi dmiri lejn dawn? Billi nħarsu u nosservaw il-liġijiet tal-pajjiż. U min jinforzhom, pereżempju, il-gvern, il-pulizija u l-awtoritajiet. Immaġinaw, kieku m'għandniex liġijiet, vera nkunu qed ngħidu ġuġu mglambat. Immaġinaw kieku, kienet għażla li kulħadd isuq fejn irid. Kulħadd jipprova jmur f'direzzjonijiet differenti fl-istess ħin. Għandna nirrispettaw lil pajjiż. Kif? Naqsu l-pollution, ma nħamġux, nibżgħu għall-ambjent. Nirrispettaw il-bandiera nazzjonali tagħna, il-bandiera Maltija, u nirrispettaw ta' pajjiżi oħra u l-kultura tagħhom. Parti oħra mill-wieda biex ngħin lil ħadd ieħor f'kull ħin. Din hija parti mill-good deeds li se nitkellmu iktar fid-dettall dwarha u tifforma parti mill-liġi. Parti oħra u nobdi l-liġi tal-Cub Scouts. Dwar din nitkellmu fil-lezzjoni li jmiss għax din ukoll hija maqsuma f'partijiet. Hekk illum għamiltilkom introduzzjoni dwar il-Cubs u tkellimna fuq il-wieda u x'infissru biha. Għallum daqshekk, niltaqgħu darb'oħra. Ciao, Cubs!